Il-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz għamel l-aħħar diskors tiegħu fil-plenarja tal-Parlament Ewropew bħala President. Wara 5 snin fit-tmum ta' din l-istituzzjoni eletta, Schulz issa se jimxi għal pass li jmiss fil-karriera tiegħu. X'aktarx l-isfida għall-iktar kariga importanti fil-Ġermanja dik ta' kanċillier. Lill-membri tal-Parlament Ewropew Schulz qalilhom li kien lan tiegħu li jagħmel il-Parlament Ewropew iktar viżibbli u iktar influenti. Qal li 5 snin wara flimkien mal-membri l-oħra jista' jgħid li rnexxew f'dan il-għan. Spikka wkoll il-messaġġ tiegħu favur id-demokrazija fl-Ewropa. Qal li d-demokrazija hija medda minn dawk li jridu jifirdu u nazzjonalisti estremi li reġgħu qed jikbru. Dawn in-nies qed jgħeddu l-kisbiet li s-soċjetà kisbet f'dan il-kontinent. Se nuża s-saħħa kollha tiegħi biex niġġieled din il-mibeda fil-ġejjieni, rispettivament mill-kariga li nkun qed nokkupa. Il-President Schulz kellu appell ċar għal min ġej warah. Fakkar kif l-Ewropa tilab irwol importanti fid-dinja. Ma nix inwaffqu l-isforzi biex nagħmlu l-Ewropa post aħjar għax dan kollu impatt pożittiv fuq il-kumplament tad-dinja. Irridu nagħtu wkoll it-tama lil dawk li m'għandhomx.